Il-provikarju Anton Guder u teologu Xarlo Camilleri ġustifikaw id-deċiżjoni tal-Knisja li twaqqaf il-kap tal-moviment Iva d-divorzju Iva żwieġ Deborah Xkembri mix-xogħol tagħha bħala avukat quddiem it-Tribunal Ekklesjastiku. Jirreaġixxi wkoll il-President tal-Kamra tal-Avukati li għalkemm qabel mal-linja li ħadet il-Knisja enfasizza li kulħadd għandu dritt isemma' leħnu. Min-naħa tiegħu Dun René Camilleri qal li għandu jkun diskuss jekk il-proċedura li biha twaqqfet Deborah Xkembri hijiex tajba, imma bħalissa għandha l-approvazzjoni tal-Istat. Il-Gvern preżenti fl-1993 kien biddel il-liġi biex ġab li Tribunal Ekklesjastiku jiddomina fuq il-qorti ċivili. B'din id-deċiżjoni mhux tal li tneħħit id-distinzjoni bejn l-Istat u l-Knisja, imma l-annullament mogħti mit-Tribunal Ekklesjastiku ingħata aktar saħħa minn dak mogħti mill-qrati ċivili. Il-Gvern Nazzjonalista kien tajjeb lill-Kurja biex f'materja ta' annullamenti it-Tribunal Ekklesjastiku jerbaħ fuq il-proċedura ta' annullamenti ċivili u dawn jiġu sospiżi immedjatament anke jekk ikunu diġà bdew. F'pajjiżi oħra sitwazzjoni adottata fi knejjes Kattoliċi bħal ta' Malta hi kompletament differenti. Fl-Awstralja annullament ekklesjastiku m'għandux effett ċivili u għalhekk qabel jibdew il-proċeduri quddiem it-Tribunal tal-Knisja irid l-ewwel jinħareġ digriet ta' divorzju ċivili.